Il-kriżi ta' traffiku qed tippersisti u marret għall-lar dawn l-aħħar jiem fejn il-bidu tas-sena kienet immarkata minn aktar diffikultajiet għal min rid jaqsam bejn Malta u Għawdex. Dan kif Net News jinsab informat li vapuri li kapaċi jġorru 900 persuna tħadmu b'limitu ta' 500 passiġġier għaliex kellhom inqas ħaddiema ingaġġati. F'kummenti taħt il-post tal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri li prova mill-ġdid jgħaddi n-nies minn għajn il-labra diversi persuni spjegaw li kellhom jagħmlu fuq minn 3 sigħat jistennew fi traffiku, kemm biex jitilgħu Għawdex kif ukoll biex jinżlu lura lejn Malta. B'dan iħall impatt negattiv l-iktar fuq dawk li jkollhom jivvjaġġaw minħabba x-xogħol. Boħrajn jistaqsu lill-Ministru għalfejn għadu ma sarx investiment f'vapur ġdid u minflok għadna b'vapur mikri li jaqaf jaħdem malli jilħaq is-sigħat tal-ġurnata. U minkejja li l-Ministru prova jgħid li d-dewmien huwa kollu kaġun ta' żieda fit-turisti u l-maltemp, li verità kienet li l-vapuri ma bdewx laħqu. Kif il-vapuri bdew jaħdmu mill-mol sekondarju ta' ċirkawa. Bil-vapur Nikolaus jaħdem sal-10 ta' filgħaxija u bil-vjaġġi jsiru inqas frekwenti minħabba li kienu qed jgħaddu minn wara Kemuna. Il-vapur Gawdos waqaf jaħdem fid-9 ta' filgħaxija, dan apparti li s-servizz tal-Fast Ferry waqaf jaħdem fis-6 neqsin kwart ta' filgħaxija. Fl-aħħar ħinijiet il-Gawdo Channel ħabba li minħabba l-maltemp il-vapuri qed jaħdmu permezz tar-rotta ta' Kemuna għal daqstant huwa mistenni dewmien fit-traġitt. Intant il-Partit Nazzjonalista ilu jtenni li hemm bżonn ta' faċilitajiet ġodda u investiment fil-port tal-Imġar. Dan fil-waqt li wieħed li jekk ikun elett fil-gvern jinvesti fi flotta ġdida u moderna ta' vapuri għal Gawdo Channel, inkluż ir-raba' vapur diċenti.